L-aħbar li hemm il-probabilità li l-Gvern Laburista jneħħel elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għas-snin li ġejjin iżgur aħbar li ntlaqet bitħassib minn kull min għandu għal qalbu d-demokrazija. Stqarr dan il-Kulleġġ Kunsilliera Lokali Partit Nazzjonalista fi stqarrija konġunta mal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista l-MZPN. Dan wara l-ħamis filgħaxija fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħabbar li l-Oppożizzjoni ngħatat avviż li se tinbidel il-liġi tal-Kunsilli Lokali. Dan mingħajr ma saret konsultazzjoni u mingħajr ma nataw dettalji jew informazzjoni. Wara l-vot li tieħed fil-Parlament dwar il-liġi għal privatizzazzjoni tal-Malta li għaddiet, ippruvajna nistaqsu lill Prim Ministru Joseph Muscat dwar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, imma l-Prim Ministru ma kienx il-mument lanqas li jisma' l-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon. Prim Ministru. Prim Ministru. Ħansaqsuk xi mistoqsijiet jekk għaġbok Prim Ministru. Xtaqna nistaqsu jekk jikkonfermax li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' Marzu li ġej ġew posposti għaliex sar dan u jekk iħoss li tradixxa liż-żgħażagħ li wiedhom il-vot ta' 16-il sena. Dokumenti tiegħek Prim Ministru. Il-Kulleġġ Kunsilliera Lokali Partit Nazzjonalista u l-MZPN qalu li qed tinkiser il-weda li saret liż-żgħażagħ ta' 16-il sena biex ikollhom dritt tal-vot u fl-istess nifs l-elettorat qed jiċċaħħad milli jkollu l-possibilità li jibdel il-Kunsill permezz tal-vot tiegħu. Kunsilli Lokali li se jkollhom it-terminu tagħhom miżjud b'aktar minn 4 snin. Il-Kulleġġ Kunsilliera Lokali Partit Nazzjonalista u l-MZPN ikkundannaw ukoll dak li sejħulu bħala metodu qarrieqi tal-Gvern li lest iżid biktar mid-doppju tul tal-mandat tal-Kunsilli Lokali minkejja li l-poplu eliġġihom għal ferm inqas kif ukoll li jiċħad il-vot lil eluf ta' żgħażagħ ftit xhur biss wara li ngħatalhom. Fid-dawl ta' din in-nuqqas informazzjoni min-naħa tal-Gvern waqt konferenza stampa separata, il-ġurnalisti staqsew ukoll il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonici li taħtu jaqgħu ukoll il-Kunsilli Lokali. Madankollu anke Owen Bonici ma kienx ċaru qal biss li jinħarġu ħafna avviżi u li dan partikolari jirrifletti l-mistoqsija tal-Prim Ministru dwar jekk l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għandhom jiġu posposti għalli jinsab kuntent li dan l-avviż qajjem diskussjoni. Meta pressat iktar biex jagħti risposta ċara dwar jekk dan l-avviż ifissirx li hemm abbozz li jposponi l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali Owen Bonici tal-istess risposta. Li qed tinsaqsi jekk hux il-Gvern mhux ħajkun qed jittejbi li proposta, mbagħad il-Prim Ministru ta' il-messaġġ tiegħu. Li wassal għad-dibattitu nazzjonali, ma se tkun ċara ħafna. Madankollu Owen Bonici fakkar li kull round ta' elezzjonijiet jiswa bejn 2 miljuni u 2 miljuni u nofs euro, għal ukoll li fil-passat kien diġà sar tibdil fl-elezzjonijiet u bekk bħal donnu tax wieħed jifhem li ma joġġezzjonax għal posponiment tal-elezzjonijiet b'5 snin.